Il-liġi l-ġdida dwar il-Gwardja tal-Kosta u l-Fruntiera Ewropea se ssaħħaħ il-fruntieri esterni tal-Unjoni Ewropea li għandu jwassal sabiex il-kontinent ikun aktar sigur għaċ-ċittadini. L-Ewropa trid tkun kapaċi tamministra aħjar il-fruntieri esterni tagħha, tara li dawk li jkunu fl-Ewropa b'mod illegali jintbagħtu lura u toffri aktar sigurtà liċ-ċittadini fil-ħajja ta' kuljum. Dan kien il-messaġġ tal-MP tal-Partit Nazzjonalista Roberta Metsola meta indirizzat is-sessjoni plenarja tal-Kumitat tar-Reġjuni fi Brussell. L-Ewropa għandha bżonn li tamministra l-fruntieri esterni b'mod effettiv, tassigura li dawk li qegħdin fl-Ewropa b'mod irregolari jintbagħtu lura b'mod effiċjenti u b'mod umanitarju u tipprovdi aktar sigurtà fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni. Roberta Metsola tkellmet dwar l-importanza li tingħata attenzjoni partikolari lis-sigurtà taċ-ċittadini kemm f'Malta kif ukoll fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Għalina s-sigurtà hi ta' tħassib kbir jekk narawx qed jgħidulna ċ-ċittadini fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea l-ewwel fil-lista ta' tħassib hemm is-sigurtà. Dan ifisser li hemm bżonn li niksbu r-riżultati u biex nassiguraw li jibqa' jkollna żona Schengen u l-moviment ħieles bejn l-Istati membri għandu jkun hemm fiduċja reċiproka bejn l-Istati membri u l-fruntieri esterni għandhom ikunu siguri. Fl-aħħar nett l-MP Metsola sostniet dak li temmel li għandna bżonn biex nindirizzaw l-isfida tal-immigrazzjoni. Irridu nkunu ġusti ma' dawk li għandhom bżonn il-protezzjoni, b'saħħitna ma' dawk li m'għandhomx bżonn u ħarxa ma' dawk li jippruvaw jieħdu vantaġġ minn min u vulnerabbli. Għal din is-sessjoni plenarja kien hemm preżenti rappreżentanti tal-Assoċjazzjoni tar-Reġjuni ta' Malta, fosthom is-Sindku tar-Raba ta' Għawdex Samora Zoppardi u l-Kunsilliera ta' San Pawl il-Baħar Grazzjella Galja.